Skont l-aħħar ċensiment li sar, ir-residenzi primarji f'pajjiżna raw żieda ta' 41.2% meta mqabbel mal-2011, kif mistenni dan kien jisboq ir-rata ta' residenzi sekondarji partikolarment dawk ta' villeġġjaturi li wkoll raw żieda ta' kważi 15%. Iċ-ċensiment tal-2021 li parti oħra tiegħu ġiet ippubblikata il-ħamis wara nofsinhar jiżvela wkoll kif pajjiżna hawn kollox aktar minn 297,000 residenza b'kollox. Aktar minn 215,000 minn dawn il-proprjetajiet huma residenzjali waqt li kważi 82,000 residenzi oħra huma sekondarji, jiġifieri jintużaw bħala villeġġjaturi jew li huma vakanti. Dan ifisser li n-numru ta' residenzi mill-aħħar ċensiment tal-2011 żdiedu b'aktar minn 73,000. Dan hekk kif dik is-sena in-numru ta' residenzi kien ta' aktar minn 220,000 residenza. Dan filwaqt li mqabbel maċ-ċensiment ta' mit-sena qabel kien hemm żieda ta' aktar minn 228,000 residenza. Dan hekk kif fl-1921 kien hemm iżjed minn 68,000 residenza. Ħareġ l-aktar lokalità li għandha l-akbar numru ta' residenzi fiha tibqa' San Pawl il-Baħar fejn hemm aktar minn 23,000 li għamlu 8% tat-total ta' residenzi f'pajjiżna. Dan filwaqt li l-Imdina għandha l-inqas rata ta' residenzi b'total ta' 122. F'Malta l-aktar lokalitajiet li għandhom proprjetajiet huma San Pawl il-Baħar, ta' Sliema u Birkirkara, waqt li f'Għawdex l-aktar lokalitajiet li għandhom residenzi huma iż-Żebbuġ, ir-Rabat u x-Xara. Meta mqabbel maċ-ċensiment ta' 10 sin qabel, il-lokalitajiet ta' San Pawl il-Baħar, l-Imsida u l-Mosta kellhom l-akbar żidiet ta' residenzi fil-perjodu, waqt li l-akbar żidiet ta' residenzi ġew irreġistrati f'San Pawl il-Baħar, ta' Sliema u l-Imsida f'dik l-ordni. Minnaħa l-oħra dawk il-lokalitajiet li reġistraw l-akbar tnaqqis ta' residenzi f'dawn l-aħħar diċenju kienu il-Belt Valletta, l-Isla u San Lawrenz f'Għawdex. Ta' min jinnota wkoll li f'Għawdex kważi nofs ir-residenzi huma dawk sekondari, jiġifieri villeġġjaturi jew inkella vakanti.